Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil iddefenda proposta li għamel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat li tfisser żieda fil-ħlas tal-bolla tal-ħaddiema u min iħaddem. F'diskors li għamel nhar il-Ħadd filgħodu Busuttil reġa' qal li huwa jemmen li għandu jidħol it-tieni pilastru tal-pensjoni. Għalhekk kellek tidħol għat-tieni waħda qabel it-tielet? Din hija proposta ta' pensjoni privata mandatorja u tfisser żieda fil-bolla ta' madwar 3%, xi ħaġa li kienet diġà issemmiet f'rapport tal-Pensions Working Group tal-2010 u fil-fatt kien għamel proposta simili. Maħduma fuq il-paga medja tal-lum din twassal għal spiża medja ta' 486 euro fis-sena jew kważi 9.50 euro fil-ġimgħa għal kull ħaddiem. L-istess jiġri għal min ħaddem, iżda jidher biċ-ċar li Busuttil m'għandux diffikultà li jżid dan il-piż fuq il-ħaddiema. Għalih din hija s-soluzzjoni. Dan il-gvern mhux qed jagħti soluzzjonijiet, tant m'għandux soluzzjonijiet illi jgħajjar li l-Oppożizzjoni intkom tridu iżidu l-bolla. Fl-aħħar jiem il-gvern daħħal sistema ta' pensjoni privata għal min jiflaħ u mingħajr piżijiet fuq il-familji u n-negozji. Fil-waqt li dwar il-proposta ta' Simon Busuttil, il-Prim Ministru iddikjara hekk. Aħna ngħidu b'responsabilità le mhuwiex il-waqt l-ekonomija m'għandix tgħaddi minn dan kollu, il-ħaddiema u l-familji m'għandhomx jgħaddu minn dan kollu, in-negozji m'għandhomx jgħaddu minn dan kollu.